Tlet anzjani oħra mietu fl-aħħar sigħat kaġun tal-COVID-19 biex bekk il-vittmi issa telgħu għal 28 illi minnhom 12 kienu fl-aħħar ġimgħa. Net News jista' jikkonferma li l-aħħar tliet fatalitajiet tal-coronavirus f'pajjiżna huma anzjani. Mara u raġel li kienu rikoverati f'żewġ residenzi dar San Giuseppe fil-Fgura u Casa Antonia u mara illi kienet rikoverata fl-Isptar Monte Carmeli. Dawn il-fatalitajiet ipoġġu s-sitwazzjoni f'Malta qar minn dik li hemm f'pajjiżi bħal New Zealand u Ċipru. Din it-tieni mewġa tal-pandemija tħalli aktar każi pożittivi u fatalitajiet minn dawk li esperjenzajna fil-perjodu bejn Marzu u April, meta l-Gvern kien ħabbar lockdown parzjali. Intant, fl-aħħar 24 siegħa, 42 persuna ttestjaw pożittivi għal coronavirus. Il-każijiet attivi issa telgħu għal 755. In-numru totali ta' każijiet f'Malta issa huwa dak ta' 3107. Total ta' każijiet li fiequ huwa ta' 2191. Skont il-paġna ta' Facebook tal-Ministeru għas-Saħħa, mit-42 każ imħabbra tul il-jum tal-erba' 13 huma qraba ta' persuni li ttestjaw pożittivi preċedentement. 3 każi kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 2 każi oħra minn fuq il-post tax-xogħol u 3 każi oħra minn attivitajiet soċjali. Nifhmu illi il-21 każi l-oħra kienu kollha sporadiċi, jiġifieri nofs il-persuni pożittivi mħabbra l-erba' ma jafux mnejn ġew infettati. Pajjiżna bħalissa jinsab fid-29 ġimgħa ta' din il-pandemija bin-numri ġodda ta' COVID-19 fl-aħħar 3 ijiem jaqbżu il-100. F'din l-istess ġimgħa kellna total ta' każi ta' aktar minn kemm kellna f'Ġunju u Lulju f'daqqa.